Il-korpi dixxiplinati f'pajjiżna, flimkien ma' diversi entitajiet li jiffurmaw parti mill-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza, qasmu diversi professi tal-ikel lil diversi għaqdiet li jaħdmu fil-komunità. Din kienet it-tielet tal inizjattivi simili favur dawk inqas ixxurzjati fis-soċjetà. Fl-aħħar jiem, membri tal-Korp tal-Pulizija, il-Forzi Armati, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, l-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi, l-Aġenzija għas-Servizzi ta' Detenzjoni u l-Liesa ġabru għazzabiet ta' provvisti tal-ikel fiċ-ċentri tagħhom li mbagħad qasmhom lil Dar San Giuseppe, Dar Sagra Familja, il-Krex tal-Ursolini, il-Fondazzjoni St. Jane Antid, Dar il-Milja u l-Laboratorju tal-Paċi. L-uffiċjali ta' dawn l-entitajiet kienu akkumpanjati wkoll mill-Ministru Byron Camilleri u s-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Joyce Demek. Il-Ministru tenna l-importanza ta' inizjattivi bħal dawn li minn barra li jgħinu lil dawk inqas ixxurtjati iqarbu wkoll il-korp dixxiplinati u l-entitajiet li jaħdmu fis-sigurtà mal-pubbliku. U temm jawgura l-entitajiet biex fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin iżommu ħajjin dawn it-tip ta' inizjattivi għax permezz tagħhom jistgħu jagħmlu differenza fil-ħajja ta' diversi persuni.